naħseb li hemm ukoll l-idea li pene kbir u aktar dominanti fis-sens. Ma nafx eżatt fejn sejjer bija ma ħansaqsi mistoqsija. Mela, ħafna nisa nismagħhom igergru għax il-pornografija li hija ammirata biċċa kbira lejn l-irġiel u li fiha ikun hemm ħafna spiex ta' sfumaturi violenti jew dominanti fuq in-nisa li spiex ta' il-mara tiġi dominata. Jista' jkun li raġel iħoss li pene kbar jista' jiddomina dik il-mara u għalfej mill-analiżi tan-nisa il-pornografija l-aktar prevalenti u available hija male-centric minħabba li teżisti din id-dinamika ta' dominazzjoni. Ta' ħafna sensa, qed niftakar eżempju. Dawk is-soldati li jidħlu ġo raħal u biex jiddominaw jirrepjaw in-nisa u ġieli anke jagħmlu sess anali fuq l-irġiel. Anke l-mod kif nitkellmu aħna bejnietna. X'għamilli, taf kif? Jew inkella taf x'namilla, taf x'namillek. Hemm ħafna relatat u jien nemmen ukoll l-aggressività u s-sess imorru ħafna ma' xulxin. Anke kif nitkellmu ma' xulxin, kif nikdmek x'namillek il-lejla, daw ma kollha kliem li joħorġu ċertu parti minna li annimaleska. Allura il-parti tagħna li hija aggressiva u l-parti tagħna li hija sesswali huma viċin ħafna ta' xulxin. Infatti l-istess ormon, il-testosteron li jifjuili għatnej li huma. Ma jfissirx li b'aggressività nitkellem fuq violenza jiena. Manka nitkellem ma' ħafna nies anke fit-terapija li joġobhom sess b'ċertu aggressività. Anka l-att innifsu bl-aggressività hemm iktar ċans it-tnejn li huma jeġakulaw jew jorgażmaw. Ma nafx ir-risposta eżatt, imma meta tajt di tal-qis tal-pene, naħseb jiena qed tfakkarni f'dawn il-sitwazzjonijiet fejn taf x'għamilli ħxieni jew taf x'ħanamillek issa nista' jien naħxik lilek jew. U għalfejn in-nisa allura jħossu li la darba in-nisa pereżempju inti għat li t-tnej hemm aktar ċans li jeġakulaw meta l-sess ikun kollu xejn aktar mhux violenti ma aggressiva. Passjonata. Għalfejn in-nisa ma xorta mbagħad meta jaraw pornografija li għandha daw tendenzi aggressivi jħossu li mhix pornografija li tirrappreżenta x-xorta tas-sess li jħobbu huma. Jekk jeġakulaw. Jiena li naf li il-pornografija hija iktar immirata lejn il-sesswalità maskili għax il-sesswalità maskili titqanqal iktar minn dak li tara u dak li tisma'. Infatti il-pornografija ħafna drabi dik li hija għal-maskil hija iktar fuq voyeuristic, mela jien qed nara dak x'qed jagħmel il-dik jew dawk x'qed jagħmlu. Waqt li dak li jgħidulu female friendly porn, ħafna drabi kif jiġu meħud il-video huwa iktar li l-mara da parteċipi u hemm iktar storja fiha. Għax il-sesswalità femminili hija iktar l-emozzjoni u l-fantazija. Emozzjoni ma jfissirx imħabba. Tajjeb ma jfissirx imħabba. Jista' jfisser li I feel wanted. Jista' jkun li I feel desire. U għalhekk il-fatt li inti għandek ir-raġel li qed ikun aggressiv miegħek li kważi jintilef meta qiegħed miegħek bħala marra qed tħoss li dan tilef lilu nnifsu tant jiena ġennintu, tant jiena ħawwattu. Tajjeb li tilef lilu nnifsu. Infatti jekk tara il-top 5 sexual fantasies tan-nisa u l-irġiel, fit-tnejn li huma hemm dominanza. U fil-maġġoranza fin-nisa huma li jiġu dominati u fl-irġiel li jiddominaw. Ma jfissirx li kull mara hekk u kull raġel hekk jew inkella m'hemm diversitajiet fl-orientazzjoni sesswali, eżempju raġel mara u mara. Però naraw ħafna anke fil-klinik li r-raġel hemm din l-idea ta' li jiddomina u l-mara li tiġi dominata.